Demar persona be, iġifiri, jekk kien nagħmel di tabla d-doċċ jew ħadd minn fuq l-internet. Jont qajt fi triq mal-ħabiba tiegħek tgħidha kien inqas ta' ha aqba tagħmel diddieta. Jistgħu jsiru hekk l-affarijiet. Eżatt. Mela, anke jekk persuna tkun jiena ħobb ngħidilhom identical twin, tajjeb, mhux neċessarjament illi jaħdem ma' waħda minnhom taħdem mal-oħra wkoll. Għaliex? Għax forsi x'tista' tagħmel persuna A mhux qed tagħmel persuna B. Mela jiena ngħidu jiena u inti Alfred nagħmlu l-istess dieta. Tajjeb jiena pereżempju l-ħin kollu bil-qiegħda u inti l-ħin kollu attiv minn ħaġa l-oħra. Mela kemm għandi bżonn ikoll jiena illi m'għandix bżonn enerġija daqshekk, tajjeb, jiena awtomatikament ħajkun ifisser illi jew kemm nitlef pis ikun iktar bil-mod fil-każ tiegħi, jew ma nitlef xejn. Waqt li inti forsi tagħmel avvanz kbir. Jiġifieri rridu naraw illi dak li qed nagħmlu jotta lejna, tajjeb mhux naqbdu nfajru xi ħaġa. Hemm ċertu prattiċi iva illi ħajħadmu għal kulħadd mela jekk għall-mod tal-kelma. Persuna A u persuna B, it-tnej kienu jieklu, jien naf, kaxxa ċikkulata kuljum, u t-tnej ħajqtawa, mela t-tnej ħajnaqsu mill-ammont ta' zokkor li huma jieklu, awtomatikament it-tnej ħajjejnhom. Però meta nitlu mbagħad f'ċertu dettalji ta' kemm ħanieklu pereżempju kaloriji, x'livell ta' eżerċizzju ħanamel, kemm il-darba ħanamel l-eżerċizzju, eċetera, eċetera. Naturalment, irdu naraw l-istorja b'mod individwali.